Nsellmilkom u nilqaw li xurxin għal din l-esperjenza fil-kelma talla li u trid tkun f'moħħna l-ħin kollu din, kelma talla miktuba allura fil-Bibja li se ssir it-talba tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar dan hu l-iskop tal-kelma talla miktuba. Kelma talla taslilna b'diversi modi, imma l-kelma talla miktuba mbagħad trid twassalna fl-esperjenza talba li aħna nikkomunikaw, nkellmu lil Alla u jkellem lilna propju permezz tal-kelma ta' Alla miktuba fil-Bibja. Il-kelma jew il-klim lektio divina tfisser ari spirituali, ari divin, ari fl-ispirtu ta' Alla. U għal-ispirtu ta' Alla li kitiba permezz ta' bnedmin fi klim il-bnedmin bħalna, u allura rridu nduru lejh kontinwament biex inissel f'qalbna b'mod speċjali it-tifsira dak li jrid jgħidilna Alla b'dak li hemm miktub b'mod konkret biex ngħidu hekk bl-iswed fuq l-abjad propju fil-Bibja. Kif għandkom fil-handout, il-lezzjo divina hija l-esperjenza biex jiena nsir nidħla iżjed, nidħol iżjed fl-ispirtu ta' Ġesu innifsu, nagħmel din l-esperjenza ta' Ġesu innifsu. U dak li ta' din il-forma ta' erba' skaluni, u nsejħulhom skaluni għar-raġuni li il-patri kontemplattiv ċertu sin Gwigo it-tieni, madam miet fl-1188 allura ħafna snin ilu, ta' din il-forma ta' erba' skaluni. Kiteb ittra lill-ħabib tiegħu Gervasio u fija l-lezzjo divina iddeskrivija bħala skala paradiżji, jiġifieri is-sellum tal-ġenna li bih allura inti tista' tarġa' skaluna wara skaluna titla' fil-ġenna, jiġifieri kollok l-esperjenza ta' Alla nnifsu. U allura dawn huma l-erba' skaluni ta' dan il-metodu ta' talb fuq il-kelma ta' Alla. L-ewwel skaluna hija l-lezzjo, jiġifieri l-qari, imma qari mhux biex ħanaqra l-ewwel darba dan it-test. Ħafna testi mill-Bibja stess aħna min jaf kemm il-darba qrajniha. Però għax hija l-kelma ta' Alla mhux sempliċiment kliem, mhux sempliċiment stejjer li naqraw f'dan il-ktieb tal-Bibja, imma hija l-kelma tal-Alla nnifisha, allura il-lezzjo trid issir mod kif il-kelma tal-Alla miktuba tkompli jew terġa' tinżel f'qalbi. Mela allura qari attent ta' dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla. Il-mistoqsija li nagħmel fl-ewwel skaluna tal-lezzjo divina li lin-nifsi trid tkun kontinwament waqt li jiena qed naqra mod iktar profond il-kelma tal-Alla miktuba hija jiena u l-kelma tal-Alla. X'qiegħed jgħid it-test tal-kelma tal-Alla miktuba f'dak li qiegħed nitlob bih? X'qiegħed jgħid it-test? Ma ngħid jiġifieri fil-lezzjo divina, pereżempju jekk qed naqra l-parabola tal-Iben il-ħali, jiena din nafa min jaf kemm nafuha, min jaf kemm smajnija, m'hemmx għalfejn nerġa' naqra. Li nerġa' naqra u nerġa' naqra u nerġa' naqra nħalliha tinżel f'qalbi. Biex tkun il-kelma tal-Alla li qed tkellimni mbagħad mhux jiena ngħid x'qed tfisser x'qed tgħid il-kelma tal-Alla, ma qed tgħidli hi xi trid twassalli f'qalbi. L-attitudni mbagħad li nieħu f'din l-ewwel skaluna hija l-attitudni li semminna San Pawl fit-tieni ittra lil Timotju. L-iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla. La mnebħa għandha l-ispirtu ta' Alla, nebħ tal-ispirtu ta' Alla fija, mela huwa l-ispirtu ta' Alla nnifsu li qiegħed ikellimni f'dan it-test ta' iswed fuq l-abjad, ta' dak li hemm miktub fil-Bibja stess, fil-kelma ta' Alla. It-tieni skaluna il-meditazzju. Allura l-mistoqsija tkun x'qiegħed jgħid Alla lili, mhux lil ta' madwari, mhux lis-superjuri tiegħi, mhux lill-mara tiegħi jekk jiena r-raġel, mhux lir-raġel tiegħi jekk jiena l-mara, imma x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test. U allura l-attitudni tkun l-attitudni ta' Samuel
illi jisma' attent lill-Alla jkellmu u jgħidlu x'inti tgħidli, tkellemu lej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. It-tielet skaluna dejjem tilgħin, it-tielet skaluna hija l-iskaluna tal-orazzjo, tat-talb, imma t-talb mhux illi ngħid xi tal-blamment pereżempju, ma dik il-kelma li issa rajt x'qiegħda tgħid u rajt x'qiegħed jgħidli Alla lili permezz ta' dik il-kelma, kif issa se ssir il-kelma tiegħi lilu mibdula mill-Ispirtu Qaddis ta' Alla li kitiba, kif sa nkellem biha stess lill-Alla nnifsu. U l-attitudni naturalment ma tistax tkun aħjar minn dik tal-Marija Omm Alla, il-mara tal-kelma li lill-Alla tgħidlu hawn jien il-qaddejja tal-mulej. U allura b'dan il-qari li nkun għamilt, li nkun qiegħed nagħmel qari spiritwali qed ngħidu, qari fl-Ispirtu ta' Alla li kitiba, jiena se nara fejn iridni nimxi Alla. Fejn ridni mmur Alla permezz ta' din il-kelma li qiegħed jgħidli. Ir-raba' skaluna il-kontemplazzjo mhijiex l-iskaluna li fiha għax inkun rajt tlabt dan it-test tal-kelma tal-Alla miktuba se nibda ninqata' mill-art, jew se nibda nara d-dija jirġa' minni, jew inkella se nara ħafna sħab madwari. Il-kontemplazzjo hija l-iskaluna fejn jiena nkun kon templazzjo fit Tempju ma' Alla. U t-tempju huwa s-simbolu tal-preżenza ta' Alla f'nofs il-poplu tiegħu. Mela fil-kontemplazzjo jiena n-esperjenza dan il-rubija jiena nkun qrib tant ta' Alla nista' nkun b'mod ġdid u b'mod qawwi fil-preżenza tiegħu meta hu kellimni permezz ta' din il-kelma tiegħu miktuba. Edna l-lezzjo divina hija il- qari fl-Ispirtu ta' Alla li kitiba li nebbaħ lil bnedmin oħra bħalna biex jikdbu dak li huma qegħdin jesperjenzaw u li tom Alla li jesperjenzaw. U allura jekk San Pawl pereżempju fl-ittra lil Galatin kapitlu 4 vers 6 jgħidilna il-Missier jibgħat l-Ispirtu ta' Ibnu jgħajjad f'qalbna Abba Missier, jekk jiena se nagħmel din l-esperjenza fl-Ispirtu Qaddis ta' Alla ta' din il-kelma tiegħu tal-mod kif qiegħed ikellimni, mela jiena barra li l-Ispirtu jkun qiegħed jitlob fija u li l-Alla jsejħalu Abba Missier, Missier tiegħi, jiena f'din l-esperjenza nista' nisma wkoll fil-qalb ta' Alla permezz ta' din l-esperjenza tal-Lezzjo Divina l-Ispirtu ta' Alla wkoll għax huwa l-istess wieħed jgħajjad f'qalb Alla beni, ibni. F'qalbi jgħajjad Abba, Missier, imma f'qalb Alla jgħajjad beni, Missieri. U ibni, ibni, lili jgħidli ibni. Allura f'din l-esperjenza tal-Lezzjo Divina jiena nista' nidħol f'din ir-relazzjoni ma' Alla b'dan il-mod tant qawwi, b'dan il-mod tant personali, għax Alla se jkellem lili permezz ta' dan it-test, mhux lill-oħrajn, lill-min imissu jisma', lill-min imissu jafa' din il-kelma, imma lili personalment.